Meta indirizzat lil mexxejja tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea waqt il-laqgħa tal-Kunsill Ewropew fi Brussell, il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola tkellmet dwar il-każ tal-korruzzjoni li mess mill-qrib li tmexxija ta' din l-istituzzjoni Ewropea, każ li qed jiddomina l-aħbarijiet madwar l-Unjoni Ewropea kollha u anki lil minnha. Għal darb'oħra hija reġgħet iddeskriviet dan l-iskandlu bħala attakk fuq il-Parlament Ewropew. Kien nhar il-ġimgħa li għadda meta Eva Kaili, Viċi President tal-Parlament Ewropew, ġiet arrestata mill-Pulizija Belġjana f'operazzjoni kontra l-korruzzjoni. Il-ħamis ġie rrappurtat li l-avukat tagħha ċaħat li hija xaħmet mill-qatar u qal li hija mxiet biss mal-ordnijiet mill-President tal-Parlament, Roberta Metsola. Meta ġie mistoqsi dwar l-aħħar żviluppi dwar din il-kwistjoni fit-tmiem il-laqgħa għolja tal-mexxejja Ewropej, il-Prim Ministru Robert Abela qal li wieħed qed irid jara jekk hux il-każ ta' attakk fuq il-Parlament Ewropew jew inkella jekk dan hux riżultat ta' kif jaħdem il-Parlament Ewropew. Jekk hux attakk fuq il-Parlament Ewropew jew il-konsegwenza naturali ta' prattiċi li ma tantx għandhom mit-trasparenza li kienu ilhom qed iseħħu minn dak li sirna nafu issa fil-Parlament Ewropew għal medda ta' snin u kienu prattiċi li qed igawdu minnhom tista' tgħid il-membri parlamentari Ewropej kollha 700 illi huma wieħed irid jaru dak għadu għad-diskussjoni pubblika. Dwar il-fatt li fid-diskors tagħha waqt il-Kunsill Ewropew, Roberta Metsola wedet li wara dan l-iskandlu se tagħmel riforma fis-sistemi ta' kif jaħdem il-Parlament Ewropew, il-Prim Ministru Abela qal li wieħed irid jara wkoll jekk it-tmexxija Ewropea għandix il-kredenzjali jew le li twettaq dan meta hija stess prodott tas-sistema nnifisha. Jekk hemmx il-kredenzjali jew le ta' tmexxija Ewropea li tagħmel dawk ir-riformi fis-sistemi, meta hija stess hija prodotta dik is-sistema wieħed ukoll trid jara d-diskussjoni kif sejra tiżvolġi u qed isaqsi wkoll jekk kellu xlok li jinqala dan il-każ biex sistemi li kien apertament magħruf li huma ħżiena jiġu indirizzati u forsi kien korrett ħafna l-komment li għamel il-bieraħ il-Prim Ministru Belġjan illi saqsa għaliex kellhom ikunu l-awtoritajiet Belġjani illi jagħmlu x-xogħol illi kien mistenni li jitwettaq mid-diriġenti tal-Parlament Ewropew. Il-Prim Ministru qal li kien hemm qbil fil-Kunsill li din is-sitwazzjoni hija kwistjoni tal-Parlament Ewropew li jrid isolvja il-Parlament Ewropew innifsu.